Raġel ta' 31 sena wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' vjolenza fuq is-sieħba u mit-tfal tiegħu. L-imputat kien akkużat li juża vjolenza fil-konfront tagħha li kkawżala ġrieħ ħfief u li ħeppalija, insulenta jew eddida. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest u l-prosekuzzjoni moġġezzjonatx, iżda l-maġistrat tal-Assa Nadinlija ma laqgħatx din it-talba minħabba biżgħat ta' intraġġ ta' provi. Il-maġistrat kellha kliem jiebes għall prosekuzzjoni li tellat lill-akkużat b'urġenza l-ħadd, iżda moġġezzjonatx għal ħelsien mill-arrest filwaqt li ntefa' dubju fuq ix-xhud prinċipali. Għaldaqstant, il-qorti tinsab f'pożizzjoni jiebsa biex tifhem jekk hemmx bażi ta' każ fuq vjolenza domestika jew le. Il-qorti enfasizzat fuq il-fatt li hemm il-libertà ta' persuna fin-nofs. Fil-qorti intqal li fil-konfront tas-sieħba hemm akkużi li kkawżat ġrieħi gravi lill-imputat, iżda minkejja dan mal-pulizija qalet li qed tibża mis-sieħeb tagħha. Il-maġistrat qalet li l-prosekuzzjoni għandha tkun ċerta mill-każijiet qabel ittellaħħom il-qorti. Mara ta' 31 sena wieġbet mhux ħatja li kkaġunat ġrieħi ħfief li ħebbet u li jeddet lill-eks sieħba tagħha. Fil-qorti intqal li l-imputata kellha l-vizzju tal-alkoħol u minkejja li tidher li għamlet progress, xorta għad baqa' xi traċċi ta' dan il-vizzju. Il-prosekuzzjoni qalet li ser jibdew proċeduri fil-konfront tal-allegata vittma f'dan il-każ hekk kif l-imputata soffri ġrieħi evidenti m'għajnejha. Fl-awla ntqal li l-koppja kienu f'relazzjoni u minkejja li ntemmet baqgħu f'kuntatt. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest u l-prosekuzzjoni moġġezzjonatx. Il-qorti laqgħet din it-talba fuq diversi kundizzjonijiet fosthom depożitu ta' 1,000 euro u garanzija personali ta' 3,000 euro. Il-maġistrat Nadinlija ħarġet ordni ta' superviżjoni temporanja fil-konfront tal-imputata biex tiġi indirizzata l-problema tal-alkoħol.